شويه قبل على الناس. Merħba għal shooter u jekk għandek xi ħaġa xtajdilna qaqbad u toqgħodx tisħiba tinnaw. ħafna minna igergru dwar it-traffiku u jingergru sewwa anke għax it-traffiku huwa problema. Imma fl-istess ħin x'qed nagħmlu aħna biex intaffu daqsxejn minna dil-problema. Hawn min juża l-lanċa bejborm l-ewwel belt illi qed tkun mimlija sew illi dak huwa esperiment irnexxutu grazzi lilkom għax qed naqsu traffiku. Il-gvern offra li t-tfal tagħna l-iskejjel noħduhom b'xejn fuq van, imma xorta u minn rasu jibsa li tiwassalhom u tfal ma mmurx jien naf ħara ngħid xejn. Ir-roti. Min imur xogħol bir-rota jew juża r-rota bħala mezz ta' trasport. Lejn semm, eh? Lejn semma vojta ħafna drabi. Ngħidlek rari biex tara rota jew scooter fihom. Allura aħna bħala shooter ħanamlu dil-biċċa xogħol. Jekk tafu lil xi ħadd illi bħalissa qiegħed imur ix-xogħol juża r-rota jew anke scooter tajjeb, ibatulna fuq dal-email address ħalli aħna nippremjaw, ħanna regala lih. Bħalma ħaqna nippremjaw lil Fabrizio Faniello. ċ'għamel? L-diska tiegħu I'm in Love qiegħda famuża fil-Vjetnam dik opra. Le ta' mhux opra pop tiġi għax naf li jagħmel. Dik opra tal-ġimgħa li se tkun mogħtija minn Marija Callas. Tessa midnight fil-kantuniera Mazzija Joyce nanna Skużawni, hello. Jiena Marija Callas tiftakruni, erġajt qiegħda magħkom, immisjajtuni, mhux ovvja. Illum se nkunu qed nagħtu l-opra tal-ġimgħa lill-kantant, ovvja mhux bravu daqsi u fil-verità qasbis jaf ikanta. Infatti kellu jmur barra minn Malta biex id-diska tiegħu forsi tiġi apprezzata xejdu hija barrani, he must be good, għalhekk biss. Xtejdu l-lux imma ħammur niltaqgħu miegħu? Ejjew. Mela illum qegħdinaw għax ħantuh l-opra tal-ġimgħa tal-li kif forsi tafu għalkemm Fabrizio ma tantx japprezzawha Malta, sab x'imkien fejn japprezzaw il-Vjetnam. Wow! Għadhom kif immiksjaw dak id-diska I'm in Love, mhux veru. Eżatt, immiksjaw id-diska I'm in Love qed indaq f'ħafna radio stations kif ukoll fil-klabs, jiġifieri tajjeb. Ekku! Għall-inqas il-Vjetnam. Iva! Qed indaq. Ekku! Għall-inqas. Tajjeb ħafna. Mela trid inkantaw din l-opra x'taħseb, Miski ħajprova. Ma jlaħħax miegħi tamma. Jipprova, okej? Fuq la donna immobile taffa. Fuq la donna immobile. Taffa, okej. Ħanaraw prima tonalità. Mela. Joseph Kalleja, laqwa tenur, Fabrizio ħdejja, Vietnam se tmur, il-kanzunetta kemm daqqewilek, ġitek perfetta, immiksjawilek, il-Eurovision bdewi maqdruk, imma l-Vietnam kemm iħobbuk. Ija fl-axħar tgħallem ikanta. Kemmu ħelu da Fabrizio Faniello u kemmu importanti illi aħna bħala xandara waslu l-aħbarijiet ta' dawn il-Maltin illi jagħmluha barra. Ħażin u jekk jagħmluha barra, għala jien għalmenu fil-fixku. X'qed tagħmel mar? ċajta qiegħed. Tajjini. Ta' kien fixku mur armiħ la messu ma' ċertu affarijiet. Mur bżax nitfgħu fil-BCRS, nieħu xi ħaġa luru. Bilħaq, grazzi. Tal-li tajtni dal-ispunt, ħammorru daqsxejn, induru ħdejn waħda minn dawn il-magni tal-BCRS u naraw in-nies x'jaħsbu dwarhom wara li ilhom ftit fis-soċjetà. Jiena għalija dejjem sibta tajba, issa meta kombinazzjoni ma nsibix, niftaħ dil-biba u nċaqlaqhom u terġa' taħdem. Ma nafx jekk issib posta, nara. U nċaqlaq l-oħrajn Weħel taraħi. Mhux tal-idrata tal-li sewwija saret kemm int queen. Jiena għalija fimni.
ħanitħaddet id-dritt. Għandek l-intrigu li tiġi toqgħod battalhom mhux. Kemm toħodlok hekk? Tiġi darba f'ġimgħa, darba f'xahar kif taħdem? Jiena m'għandix ġimgħat jew ġranet skont kemm jintlow il-boros. Taf it-triks kollha inti. Għax niġi spiss għalhekk. Grazzi ħafna ta' din l-informazzjoni sewja. Ħaġa żejra. Fidejk. Kompli. Ġib. Tagħna. Ħantik. Wieħed bħalet tgħid int. Għax li tikollok dan, Il-barcode. Reġa' ġej. Ġifieri anke naqa' torta n-nies idumu. U naqa' paċoċċi. U b'dawk il-kummenti nistgħu nagħlqu x-shooter tal-lum. Nagħlem tix fiex tkun int. Ħala. Għaxu kif ħadaddilek rasek mill-magri tal-BCRS. Ciao. Shooter@danosan.com. Ħammura xajjeni.